Il-kap nazzjonalista Alex Borch irid li l-ħaddiema barranin għandhom ikunu fast-tracked biex jidħlu f'pajjiżna. U għamel din id-dikjarazzjoni waqt intervista li saretlu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista stess, fejn reġa' fakkar li din kienet proposta mill-programm elettorali tiegħu stess għall-elezzjoni ġenerali ta' Mejju li għadda. U qal li jrid jagħmel dan il-proċess biex il-ħaddiema barranin ikunu jistgħu jiġu b'mod aktar faċli u malajr. Kif kenna fil-programm elettorali tagħna il-bżonn li jkun hemm anke ċertu sens ta' fast track process għal min ikun jiddependi totalment minn dawn it-tip ta' ħaddiema. Alex Borch mhux biss irid li jdaħħal lil ħaddiema barranin f'pajjiżna b'mod aktar spedit, iżda huwa kien qal ukoll li jekk hemm xi ħaddiema barranin li m'għandhomx il-permessi meħtieġa jirregolarizzhom biex ikunu jistgħu jibqgħu f'Malta. Anzi, rrid illi jekk hemm barranin hawnhekk illi huma bla work permit jew qed jgħixu hawnhekk b'mod illegali, dment li jirrispettaw il-liġijiet Maltin, naraw kif nistgħu ngħinuhom biex jiġu hawnhekk b'mod regolari. F'okkażjonijiet diversi Borch kienu wkoll ħarab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti fosthom minn dan l-istazzjon, b'rabta ma' din id-dikjarazzjoni li għamel huwa stess. Sa dan it-tant waqt din l-istess intervista huwa gerger li l-proċess biex jidħol ħaddiem barrani f'pajjiżna idum u li skontu hemm ħafna paperwork. Dan bis-saħħa tal-Malta Labour Migration Policy li biha l-ewwel jiġu l-Maltin u ħaddiema barranin jidħlu biss f'setturi meħtieġa. Borch qal li l-burokrazija biex ħaddiem barrani jidħol f'pajjiżna hija ħażina għax jista' jkun li dan il-ħaddiem ikun meħtieġ f'pajjiżna b'mod imminenti. Meta jiġu biex jengeġjaw ħaddiema barranin, il-burokrazija u l-paperwork li hemm biex ikunu jistgħu jengaġġaw ħaddiem barrani li jista' jagħtihom ix-xogħol. Jaf joħodlok perjodu biex iġġib ħaddiem barrani ta' 8 xhur, 9 xhur li dawn fl-aħħar mill-aħħar jekk għandhom bżonn imminenti l-ħaddiem dak il-ħin. 9 xhur huwa perjodu li ħad titlef ħafna flus, titlef ħafna commitments li jkollhom dawn in-negozju.